Mela, il-sentenza ingħatat, id-deċiżjoni ttieħdet Barabba kien meħlus u Ġesu inżamm maqbud bil-ħsieb illi jkun maqtul. Imbagħad is-soldati tal-gvernatur ħadu magħhom lil Ġesu fil-pretorju fil-baraks, ġifieri fil-kwartieri tagħhom, u laqqgħu madwaru il-korti kollu. Il-ġemma tas-soldati setat kienet anke 600 ruħ. U neżżawh u edulu fuqu mantar lewn l-iskarlat. U mmaljaw kuruna mix-xewk u poġġawha fuq rasu u qasba fidu l-leminija u nxteħtu arku btehom qudiemu u żebilħuh billi qalulu insellmulek sultan tal-Lut. U bes qulu ħadulu l-qasba u remew isawtuh fuq rasu. Meta żebilħuh neżżewlu l-mantar u xeddewlu l-biesi tiegħu u ħaduh lem ħalli salbuh. Din l-kelma tal-Mulej. Amen. L-ewwel issa se jibda l-vjaġġ ta' Ġesu ta' Nazaret lejn il-Kalvarju, vjaġġ miżawd bit-tbatijiet fiżiċi, dbatijiet emozjonali, dbatijiet spiritwali. Difatti meta diġà kien fil-Lord tal-Getsemani, hemmhekk l-għaraq tad-demm, l-emozzjonijiet tiegħu kienu mqalba, kien imemmem, mħawwad. U issa wkoll jiżdiedu l-sofferenza fiżika meta l-soldati ħasbu illi jilagħbu logħba bih, illi jagħmlu dir-reċ ta' rjali. Għaliex Pilatu tawulhom dan jippretendi li huwa sultan u laqgħuh fosthom dan it-tapas sultan x'se nagħmlu bih. Nagħmlu reċ ta' bih. Nagħmlu kummitja per il-sofferenzi emozzjonali ta' Ġesu meta xi ħadd ikasbrek u jiddieħaq bik u jarmik mal-art x'ibqa' minnek. Ma wkoll il-pina, il-sofferenzi spiritwali li meta kien imdendel mas-salib kellu jsofri u jieħu fuq innifsu l-ħtijiet tagħna. U allura hawnhekk għandna il-bidu tal-passjoni ta' Sidna Ġesu. Naraw ċertament il-kurdilità tas-soldati. Is-soldati ħafna minnhom merċenarji kienu impjegati jitħallsu bħala soldati, oħrajn forsi maqbuda bil-lieva, però dawn qegħdin fil-pretorju m'għandhomx jagħmlu u sabu li issa għandna okkażjoni biex ngħaddu sija flimkien u niddieħqu daqsxejn flimkien. U allura ħadu lil Ġesu u jieħdu l-okkażjoni biex jgħaddu kamin, biex jagħmlu dir-reċ ta' bih jirredikolawh, iqimuh sarkastikament. Għaliex fl-apparenza Ġesu ma kienx jidher sultan u stqarr quddiem Pilatu meta Pilatu qallu direttament int allura sultan u Ġesu qallu kif qed tajt int. U Ġesu kien fl-apparenza kien fqajjar libes il-bies komuni, mhux dik ir-regalja irjali tas-slaten bid-debijiet magħhom u bis-servi u bil-ministri tagħhom x'hemm minn dan. U allura il-soldati qegħdin hawnhekk fil-barracks tagħhom u rridu jagħmlu d-divertita dix-xalaqata bih u kif jittrattawh ma juru ebda klemenza, ebda modrija, insensittività tal-għaġeb, il-kattiverja tagħhom tibrilla. Dan l-episodju li Mattew jirrakkontawna hawnhekk. L-ironija però kif qed jittrattaw hija waħda profonda, it-tmasħir tagħhom jiżvela verità verament glorjuża illi Ġesu attwalment issapporta dik il-mistija u dak l-għajb sabiex il-missier tas-sema ikun jista' iweġġaħ u jonora lilna li aħna membri ħajjin ta' Kristu,
Kristus sapporta dik ir-ridikolaġni biex Alla jonora lilna. U ħsieb profond li s-sofferenzi ta' Ġesu huma l-fejqan tagħna, huma s-saħħa tagħna quddiem Alla. U l-mewt tiegħu hija l-ħajja tagħna. U għalhekk naraw propjament il-titlu tiegħu il-ħaruf tal-Alla. Ħaruf manswet, ħaruf illi joqgħod imma joqgħod għax propjament Ġesu għandu ħidma eċċezzjonali illi waħdu seta' jwettaqa għal ġid tagħna. Is-soldati tal-gvernatur ħadu magħhom il-Ġesu fil-pretorju u neżżawh u qedulu fuqu mantar lewn l-iskarlat, mantar lewn aħmar damin, aħmar jajat, jaqleb qisu fuq l-orange, mantar jott aslaten. U il-vergonja wkoll hija li neżżawh minn ħwejġu. Jitmassru bih per ma kunux jafu illi qegħdin jinkurunaw propjament fil-versens tal-kelma l-uniku sovran, l-uniku sultan leġittimu fuq l-art. X'ironija ġvera. L-uniku sultan leġittimu illi d-dinja qatrat jew għattara huwa mżeblaħ meħabba fina. Il-soldati ma għarfuhx, il-Farizej ma għarfuhx, ħafna nies ma għarfuhx. Però kien hemm min għarfu, u kien hemm min għarfu anke mill-antik net, mill-antik Mose, Balaam, Ġakob dwar ibnu Ġuda qal li l-bastun tal-kmand ma jitneħħiex minn bejn saqajh sakemm jiġi ta' minhu. Ġifieri ra minn qabel illi Alla kellu jibgħat sultan fostna. Iżajja raħ lil Ġesu, raħ fit-tempju bis-serafini illi jgħidu quddiemu qaddis, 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 il-Muljara tal-Eżerċiti. Ġwanni jagħmel jispeċifika u jgħidilna illi dak Alla li Iżajja ra fit-tempju huwa Ġesu Kristu. Is-sultan. Natanel ukoll meta Ġesu ltaqa' miegħu, Natanel wieġbu qallu Rabbi int bin Alla. Int is-sultan ta' Israel. U għalilu b'konvinzjoni u b'sinċerità. U kien korrett f'dak li qed jgħidlu. Imma anke meta Ġesu twieled u provvidenzjalment Alla mexxa l dawn il-slat maġi mill-Vant, l-Iran ma nafux minn fejn eżatt, imma mill-Vant, u ġew ifittxu f'Ġerusalemm lil dan li twieled sultan tal-Lut. U notaw li marru propjament fil-palazz ta' Erodi, għaliex huma probabbilment assumew illi Erodi kien għadu kif kellu tarbija u li ħadd tkun sultan tal-Lut. Ma kienx hemm dan. Però kienu korretti. Illi marru jfittxu is-sultan tal-Lut u meta sabuh tawh regali li jxirqu lis-sultan ġvera. Din hija l-istorja kif Alla fassala, l-istorja li finalment se tagħlaq xenarju trement li Ġwanni fil-viżjoni li natatlu fuq il-gżira ta' Patmos. Ġesu li der fostna rritorna l-war fis-smawiet minn fejn għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq. Ġwanni jiddeskrivi din ix-xena u jgħid li minn fommu ħirġa xapla misnuna sabiex biha jolqot il-ġnus u hu se jiggvernhom firga tal-ħadid. Hawn is-sultan li gverna għaliex il-dritt l-awtoritarjali hija tiegħu. Anke qabel ma tala fis-smawiet jgħid li kull awtorità fis-sema u fl-art huma mogħtija lili. Alla ħattru biex ikun is-sultan tal-bnedmin. Dak iż-żmien ma kienx magħruf fis-soldati żebilħuh imma il-viżjoni finali tkompli tgħid li hu qatt jaffeċ fil-masar tal-imbit tal-għada furjuż Alla l-omnipotenti u fuq il-libsa u fuq koxtu għandu isem miktub. Ovvjament dan huwa lingwaġġ simboliku, però jfisser ħafna. X'għandu miktub fuq koxtu
u fuq il-libsa tiegħu sultan ta' Slaten u sit is-sidin. Ġesu huwa s-sultan ta' Trump, u s-sultan ta' Putin, u s-sultan fuq is-sultan Karlu III u s-sultan fuq Slaten kollha. U Slaten berkin dawk li jarfu dan is-sultan u min issa jbusuh lil tas-sultan. San tnejn il-popli jirribellaw u jikkonfoffaw kontra s-sit u kontra l-messija tiegħu ma la jiddiħaq bihom. Fl-aħħar tas-sar mbagħad jgħidilna busuh qabel ma jaħdab għalikom. Għaliex l-istess Salvatur ippreżentat qudiemna meta niġduh ikun biss għad-dannu etern tagħna. Ġesu ħallihom illi iżabilħuh u ilbsuh dan il-mantar lewn l-iskarlat. Għaliex ħallihom? Ara kemm tiftijem sabiħ dak li jgħid il-profeta Eżajja pereżempju, meta jgħid jiena se nifraħ qatih fil-mulej, se nifraħ ferm fil-mulej, ruħi teżulta f'Alla tiegħi għax libbisni bil-mantar tas-salvazzjoni. Ġesu neħħew l-ħwejġu, libsuh mantar biex jgħadduh biż-żmien, biex bekk ikun nista' libbes lilna bil-mantar tas-salvazzjoni għattini bil-libsa tal-ġustizzja. Ġesu spiċċa eri neħħew l-ħwejġu biex ilibbes lilna. Mistħija għalih ġie għalina. U da kollu frott l-imħabba indeskrivibbli u inkontrollabbli tal-Alla. Alla illi fl-esagerazzjoni tal-imħabba tiegħu tagħna l-ħjar biex attwalment wassalna għall-glorja. Għal darb'oħra irrid ngħid illi ninsabu mexjin il-korsa tal-ġrajja umana fuq l-art minn seklu għal ieħor ninsabu mexjin lejn xenarju finali. Xenarju finali li għal darb'oħra Ġwanni jippreżentaħħulna d-darba fir-Revelazzjoni 7. Fejn jgħid wara dawn il-ħwejjeġ ħarist. Wara u dak li rawu aħna il-Knisja l-Arusa ta' Ġesu Kristu għandna bżonn nkunu nafu xem qudiemna biex ma naqtawx qalbna. Ma ħarist wara folla kbira li ħadd ma seta' jgħodda minn kull ġens u tribujiet u popli u wilsna kollha. Dik il-folla kbira fosta se jkun hemm jien. Ir-reċipjent tal-grazzi tagħna se jkun hemm int. Jekk ukoll taraf lis-sultan avolja mżeblaħ bħalissa f'din id-dinja. Tarfu bħala s-sultan tiegħek. Is-sultan li ġie propjament biex jiskonta d-dejn tiegħek quddiem Alla. F'din il-folla meħuda mill-tribujiet u mill-ġnus u mill-popli kollha tad-dinja minn kull żmien. Waqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf. U Ġwanni jiddeskrivihom bħaġa waħda. X'jgħid dwarhom? Huma mlibsin ċlieqen bojot. ċulqana hija rob. Ja libsa twila tagħtik. Lebsin ċlieqen bojot. U frijaj tal-palm fidejhom, dawn ma rrebbieħa. Dawn ma l-vittorjużi li jgħidu bleħenoli bil-qalu s-salvazzjoni tappartini għal Alla tagħna bil-qiegħda fuq it-tron u lil-ħaruf. Jirrikonoxxu illi s-salvazzjoni tagħhom hija propjament mirbuħa lihom bil-sofferenzi ta' Ġesu Kristu. Aktar minn hekk, il-soldati dakinhar immaljaw kuruna mix-xewk u poġġew fuq rasu qasba fidu l-lemenija u nxteħtu għarkub tiegħhom qudiemu. U żebilħuh bil-qalu nsellmulek sultan tal-Lut. Immaljaw il-kuruna tax-xewk. Fiex tfakkarna x-xewk, fiex ifakkarna? Naħseb m'hemmx fejn tkun xi espert fil-Bibja biex tinduna mill-ewwel illi din mhix kombinazzjoni. Illi ġihom frasom illi libsuh kuruna ma kuruna tax-xewk. Dan qabli kien hemm munzel xewk fir-rokna kienu jużawh biex forsi jkebsu il-maġmar jew il-ħuġġieġa tagħhom biex jissaħnu miegħu. Ix-xewk jaqbad mill-ewwel. U ġew magħhom illi jagħmlu dil-kuruna u libsu ilu. Ix-xewk però huwa
il-konsekwenza tal-waqqa tagħna fit-tnub. Alla ħalaqna tajbin u rrif, però aħna ħadnija kontrih. U Adam missierna. Alla qallu misħuta tkun l-art maħabba fik. Bluġieħ se tiekol minna l-jiem kollha ta' ħajtek xewk u għolliq se tnibbidlek. Meta tara x-xewk u l-għolliq fil-ġnien jew fil-kampanja, dak għandu jfakrek li d-dinja tagħna preżentament tinsab taħt is-saħta. Ġibna dis-saħta fuqna nfusna, fuq l-amara tagħna. Ma Ġesu lebex ix-xewk biex jeħlisna mis-saħta. Mhux biss li namma wkoll l-univers kollu. Id-dinja tagħna bħalissa qed tokrob, qed titniet bit-toqol tad-dnub. Imma Alla jifdija u jifdi lin-nies ukoll. Ġesu ġar is-saħta tagħna biex Alla jbarikna. L-oppost tas-saħta hija barka. Saħta f'estrem wieħed, barka f'estrem ieħor. Ġesu ġar is-saħta biex ibarikna. Niduk il-każ ta' David illi kif tafu kien qattil, kien adulteru, nistgħu nżidu ħafna affarijiet għax l-istorja tiegħu hija rrakkuntata f'ħafna dettall, l-isbalji kollha li jagħmel, il-fallimenti kollha li jagħmel, nasib jkun għamlu lista twila. U David seta' kieku jgħid illi Alla jixħed lil ħajti fil-ħofra u jinkurunani bix-xewk u l-għolliq tiegħu. U aħna konna ngħidu ekku u Alla jkollu raġun. Ma tafu li David mhux hekk kiteb. F'Salmi 3 David jgħid Alla jifdi lil ħajti mill-ħofra, jifdija, jaqlaħħa mill-ħofra. U jinkurunani bil-mħabba fidila u l-fedeltà tiegħu, bil-mħabba fidila u l-ħniena tiegħu. Għaw ta' xejn. Kif jista' jkun David li kien ħażin Alla jinkurunaħ bil-ħniena fidila tiegħu u bil-mħabba fidila tiegħu u bil-ħniena tiegħu. Kif jista' jkun? Mhux għax Ġesu refa s-saħta tagħna. U dak li jotta David jotta lina. Lill-ibnu uniġenitru Alla taħ sofferenza. Lill-uliedu adottivi lilna Alla tina faraġ u barka. Da kollu nerġa' ngħid minħabba Sidna Ġesu. Is-soldati li bsuh il-mantar irjali u taħud il-qasba fidu. L-qasba ovvjament hija minflok ix-xettru. Is-sultan iżomm xettru jisu bastun li huwa simbolu tal-kmand u l-awtorità tiegħu. Illi r-rida tiegħu hija bonfatt. U flok xettru taħ biċċa qasba. Li dik l-istess qasba mbagħad aktar taddew sawtuh biha fuq rasu. Li kienet imdawra bix-xewk. L-awtorità ta' Ġesu hawnhekk mhix magħrufa, hija miċħuda vilment. Miċħuda. Maħabba fina. Però l-awtorità ta' Ġesu m'hemmx dubju dwarha. M'hemmx dubju dwarha il għaliex anke Daniel meta il-poplu Judi kien madur, kien fi stat baxx, fl-eżilju. Alla jagħti viżjoni lil Daniel u jgħidlu illi s-saltna u d-dominju u l-kobor tas-saltniet taħt is-sema, is-saltniet preżenti ta' bħalissa. Dawn kollha qed jingħataw lill-qaddisin tal-ogħla. Jekk hemm xi ħaġa li hija inkredibbli, kif jista' jkun illi Alla qatt jagħtina is-saltniet kollha tad-dinja. Qed jingħataw l-qaddisin tal-ogħla u saltnathom għad tkun saltna dejjema. X'kisbilna, x'rebħilna Ġesu bis-sofferenzi tiegħu. Saltna li nkunu ċittadini f'saltna dejjema. Ekku fil-Revelazzjoni l-aħħar paġna tal-Bibja jgħid li s-sit Alla se jkun id-dawl tagħhom, id-dawl tal-fidili, id-dawl tal-mifdija u huma jirrenjaw għal dejjem ta' dejjem. Ħassra li moħħna waċ kejken wisq
u forsi l-fema tagħna hija batuta fl-istat preżenti tagħna biex nifhmu illi x'kisbilna Ġesu, il-wirt li daħħalna fih. Aħna werrieta ta' Alla u werrieta ma' Kristu. Jekk miegħu nbagħtu biex miegħu wkoll nkunu glorifikati. Ma nistgħux nifhmu l-isplendur, il-magnifiċenza, il-kopor ta' dis-saltna illi ħankun fija u nirrenjaw għal dejjem ta' dejjem. Fil-bidu tal-Apokalissi infatti Ġwanni jgħid li inti għamiltom saltna u saċerdoti għal Alla tagħna u għad jirrenjaw, semgħu tajjeb din, għad jirrenjaw fuq l-art. Fuq l-art. Ħafna Kristjani għandhom l-idea li ħankunu fil-ġenna, fis-sħab. Aħna bnedmin. Alla ħalaqna bnedmin, b'ruħ u ġisem, illi l-amara tagħna hija amara fuq l-art. U ħadkun art magnifiċenti, art mifdija, art sabiħa, art glorjuża daqs il-ġenna. Għaliex il-ġenna tinvadi l-univers kollu t'Alla. Meta Alla jgħid jien se nġeddet kollox. Ma kif jista' jkun appuntu Ġesu rebaħ da dritt illi d-dnub jixxejjen u l-grazzja t'Alla tiddomina u tibbrilla fuq kollox biex Alla jkun kollox f'kollox. Pawlu bir-raġun jgħid ukoll li jekk nissaportu se nirrenjaw ukoll miegħu. Rridu nissaportu. Għaliex il-modija mhijiex faċli. Bħalma ma kienx faċli ta' Ġesu. U Ġesu jgħidilna biex nerfgħu s-salib. Bħalmu rrefgħu aħna wkoll rridu nerfgħuh. Bonhoeffer jgħid li meta Ġesu jsejħilna biex immorru għandu, se mmorru għandu biex immutu. Biex immutu għalina nfusna, għal pjaċiri tagħna, għal xenqat midimba tagħna sabiex inservu lilu. Jekk nissaportu, se nirrenjaw ukoll miegħu. Ir-rakkonti kompli jgħidilna li s-soldati apparti ta' kollu li għamlu ukoll besqulu. Ħadulu l-qasba u remaw sawtu fuq rasu. Meta xi ħadd jobżoq fuq ħadd ieħor jaq. Qed jgħidlu ma tiswa xejn għalija, aħja ma teżistix. Vera, hija huwa insult kbir aktar milli kieku aggredejtu b'xi arma li tobżoq il-xi ħadd qed tgħidlu li int għandek stmerrija estrema lejh. U insult to disgrace tremendu x'vera. Il-dak li qed tismaħ bla dinjità, bla onur, il-bżieq iħamġek. U ħamġek intenzjonalment għax meta tobżoq f'wiċċ ħadd ieħor qed tagħmel apposta biex inti ġibu mat-trab tal-art. John Flavel, il-pastor Ingliż ta' xi 300 sen ilu, jgħid hekk ara. Dak il-wiċċ isbaħ minn tawliet il-bnedmin iċċappaż bil-bżieq ta' nies li żjed baxxi. Dak li mesaħ id-dmuħ minn wiċċ ħadd ieħor irċieva f'wiċċu stess il-bżieq moqżies tal-midinbin. Ma da mhux kombinazzjoni, ja? Dan li ġara hawnhekk, id-dettalji kollha li Mattew jirrekordjalna dil-istorja tremenda illi aħna tant inħobbu u tant nosu u rridu ngħixuha. Mhux kombinazzjoni. Alla li huwa s-sovran fuq kollox, li jaf kollox minn qabel, irrakkonta l-ġrajja dwar ibnu Ġesu bit-twelid, il-ħajja, il-mirakli, it-tagħlim, il-passjoni, il-mewt, id-difna, il-qawmien, ir-ritorn tiegħu fis-sema u r-ritorn tiegħu fl-aħħar jum. Irrakkontom minn qabel ma ġraw. Minn qabel ma ġraw. Biex Alla jikkonvinċina illi l-ġrajja dwar Ġesu ta' Nazaret mhijiex inventata, mhijiex xi ħaġa li l-bnedmin sawruha biex iqarqu b'ħadd ieħor. Mija kienet ġrajja li Alla iddikjara minn qabel, anke bid-dettalji tagħha. Eżajja 50 vers 6 huwa wieħed minn dak dettalji sbieħ fejn
hawnhekk il-Messija qed jitkellem. Il-Messija li kellu jiġi u aħna narfuh bħala Ġesu, għalhekk insejru Ġesu Kristu, Ġesu il-Messija. F'Eżejja 50 naqraw il-Messija qed jitkellem u jgħid tajt dari il dawk li laqtuni u ħaddejja l dawk li ġibdu li d-daqna. Ma ħbejtx wiċċi mill-lajb u l-bsieq. Ġesu sapporta da kollu appuntu biex Alla jilqana bil-bewsa tiegħu. Iħaddanna miegħu. Għal Ġesu bżieq u insult. Għalina l-imħabba, it-tħaddina, it-tannieqa, il-bewsa talla. Imbagħad, finalment jgħidilna li meta żebilħuh nażżawlu l-mandar u xeddewlu l-bisi tiegħu u ħaduh lem biex isalvuh. Ħaduh biex isalvuh. Madut bħala il-malefattur, dan huwa il-kriminal illi mhux denju li jgħix, mhux denju li jgħix, Barabba denju li jgħix iva. Barabba denju li jgħix. U għajtu wersqu għalih biex jinħeles, ma dana mhux denju li jgħix. Il-mistoqsija tiegħi din. Tarfu Ġesu fis-sofferenzi tiegħu, fil-għajb tiegħu. Tarfu bħala rappreżentant tiegħek. Il-għaliex jew ngħiduha, Ġesu ma kienx ħaqqu da kollu. Verewla. Ma kienx ħaqqu imqar nitfa' waħda minn titbatija. Għax hija ħajja perfettissima. Hija ħajja perfetta. Imma s-sapporta il-faqar, s-sapporta l-umiljazzjoni, s-sapporta d-batijiet u saħansitra l-kruċifissjoni propjament minħabba fina il-mitimbin. Pawli jgħid illi dinja kelma vera u tamil aħħal kollox, jgħan kontestabli ma tistax merija. Li Ġesu Kristu ġi fid-dinja biex jisalva l-mitimbin. Tarfu li Ġesu fid-batijiet tiegħu bħala dak illi aġġixxa għan-nom tiegħek, illi da kollu esperjenzaħ u għadda minnu minħabba fik. Jekk le, rridu ngħidu illi bħalma hemm nies illi għad jirtu l-glorja eterna, se jkun hemm nies illi se jkunu fl-abbissa tal-infern, fl-għadira tan-nar, u għalihom Kristu ma jkun swilhom xejn affattu. Għaliex? Għax ma jarfuhx. Għax ma jkunux ġrew għandu biex isibu r-refuġju fih. Lest li tkun moħbi fih, moħbi mill-għada li ġej. Għaliex l-aħwa bħala nies illi bemilna diskorsna b'ħsibijietna aġixxejna kontra l-unur tal-Alla. Nibna kontrih. Kif nistgħu neħilsu? Ħanħilsu biss meta neħbew f'Ġesu Kristu. William Gurnall, Anglikan tas-seklu 17, meta rifletta fuq dan jgħidilna illi kull daqqa fuq daru kienet priedka fuq it-tnub. Kull daqqa, kull tiswita għal qed jgħidilna ra t-tnub xi ġib. Kull xewka ma' ġbinu xandret is-saħta tal-bniedem. Kull tajjira kienet eku tar-ribelljoni umana. Kull tajjira li tawħ kienet isa dwi kemm aħna l-bnedmin ribellużi kontra l-ħalli tagħna. Ma Ġesu għadda minnu da minħabba fina. Ġeremija fil-ktieb tal-Lamentazzjonijiet jiddeskrivi l-irda u l-ħerba ta' Ġerusalem li ġiet attakkata mill-Babilonjani, n-nies ittieħdu fl-eżilju, il-poplu ludi kien fl-ar tiegħu. U Ġeremija kien ilu wissihom u anke bid-dmuħ f'għajnejh, tibqgħu sejrin hekk. Tbettu minn Alla, insejtuh il-Alla. U Ġeremija wieħed mill-ftit li talla mingħajr ma ħaduh fl-eżilju, qed jara li l-Ġerusalem il-belt talla.
Ġerusalem li kienet l-orgolju tal-Lut, fejn kien hemm it-tempju vera. U qed jirrifletti u jgħid mhux xejn dan għalikom intom li tgħaddu minn hawn. Ħarsu waraw jekk hemm xi dieqa bħad-dieqa tiegħi kull ma ġrali li bih il-mulej afflittani fil-jum tal-għadab feroċi tiegħu. Mhux xejn dan għalikom. Meta naqraw, din isa tidwi minn qabel jew tirrifletti dak li għadda minnu Ġesu. Ġesu għadda minn dak kollu. U bħalli kieku qed jgħidilna mhux xejn dan għalikom. Mhux xejn dan għalikom. Ħatibqa' imwebbes kontra Alla, ħatibqa' fin-nuqqas tandiema, ħatibqa' qiebes għax Alla b'diversi modi qiegħed jistedinna biex induru lejh. U naħseb jien waħda mill-inċentivi kbar hija meta naqraw propjament l-istorja tal-passjoni u l-mewt ta' Sid Ġesu Kristu li saħħet għalina l-midinbin. Saħħet għalina l-midinbin. Bħalma ġieli kantajna kif ninsab jien l-edejn u xejn ħlief li b'demmek ħallast kull dejn. U lissa ta'mar li jew tikkmandani niġi ħdejk ħaruf talla jinġej. Ħalli il-sofferenzi ta' Ġesu ikunu propjament u tkun tista' tgħid mingħajr liġken del ta' dubju il-Ġesu sofra kollu da kollu propjament għalija biex jagħmilni ċittadin ta' smawiet. Jalla il-koll kemm aħna ikollna din il-persważjoni fond fil-qalb illi iva. Ġesu huwa r-rappreżentant tagħna u Ġesu huwa r-rappreżentant tiegħi personalment. U bata biex Alla ibierek lili. Amen.